Fil-jum li l-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista tlaqqa biex jiftaħ it-triq għal konferma tal-kap jew elezzjoni ġdida għat tmexxija tal-partit, esponenti miż-żewġ fazzjonijiet użaw il-gazzetti biex iwasslu l-messaġġi tagħhom u jinfexxu f'tajjir lejn xulxin. Fuq l-Independent Edwin Vassallo sejjaħ lil dawk kontra Delija bħala prima donnas li ma jqogħdu għal ħadd lanqas għal kap li ntażel b'mod leġittimu. Qal rebelli fil-partit li l-interess nazzjonali mhux daqshekk importanti għalihom u akkużhom li resqu allegazzjonijiet vagi. Fuq l-aġenda tagħhom għandhom biss kif se jeħilsu minn Delija u kif se jerġgħu jisirqu x-xena saħa Edwin Vassallo, deputat leali lejn Delija. B'referenza għal fazzjoni ta' Simon Busuttil qal li dawn għandhom ossessjoni ta' mibeda kontra Delija u jagħmlu bullying mal-votanti sakemm fl-aħħar iġibuha żewġ biex jażlu kap ġdid. Fil-waqt li semma sabotaġġ fil-Partit Nazzjonalista huwa staqsa lil dawk kontra Delija għalfejn ma jitilqux. Intant fuq it-Times Therese Komodini Kakija li ridet tilħaq kap tal-Oppożizzjoni flok Delija kitbet li l-eħfef reazzjoni hija li nazzu rasna fir-ramel. Qalet li se tagħmel li tista' biex ikun hemm partit maqut. Semmiet li l-Partit Nazzjonalista jeħtieġ viżjoni u jixraqlu li jkun kredibbli f'botti ċar indirizzati lejn it-tmexxija ta' Adrian Delija.